Jien Sister Teresa Agostinjana insellimlek u nilqek għal-programm ieħor ta' qari spiritwali mill-ktieb Oħroġ minn artek li jkellimna fuq il-ħajja tal-Madre Fundatriċi tagħna, is-Sorjiet Agostinjani Servi ta' Ġesu u Marija, li hi l-Venerabbli Sor Marija Teresa Spinelli. Insejħu eżis semmija fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Waħda mit-talbiet tal-Fundatriċi. Irrid lill-Alla, irrid noġbu bil-purità, irrid dak li jritu, irrid ngħix u mmut għalih. Inkomplu fejn ħallejna eżis semmija l-aħħar darba sa nibdew kapitlu 21 li jġib it-titlu Dawk li jiżraw fid-dmuħ. Wara ħafna tilwin biex għaddew il-kunvent lil Teresa u sħaba, il-patrijiet ta' Dem Prezzjuż ċedew anki l-Knisja lil din il-komunità tant kemm qabeż għalihom l-Isqof Ċipriani. Fil-Knisja kien hemm inkwatru ta' Santu Wistin fl-Artal Maġġur u żewġ altari oħra li kienu fil-ġnub iddedikati wieħed lil Santa Monika Santu Wistin u l-ieħor lil San Nikola ta' Tolentino, Qaddis Agostinjan. Kien hemm ukoll ġbijat tal-Madonna tal-Parir it-Tajjeb meqjuma ħafna mill-Agostinjani u ta' San Tumas ta' Villanova. U hekk Teresa tidħol tagħmmar f'dan il-kunvent li għal żmien twil mill-1402 sal-1810 kien tal-Agostinjani. Fi żmien sena li hi kellha twaqqaf monasteru taħt ir-regola ta' Santu Wistin, dak il-kunvent kellu jkun l-ewwel dar tal-kongregazzjoni tagħna s-Sorjiet Agostinjani, Servi ta' Ġesu u Marija. Illum l-għaqda ta' dawn is-sorjiet insejħula kongregazzjoni, iżda qabel issejħet hekk li sem għadda minn ħafna tibdil. Fi żmien Teresa Spinelli kien hemm diġà monasteri oħrajn. Monasteru jfisser post fejn sorjiet jagħmlu voti solenni bi klawsura kbira. Kien hemm ukoll konservatorju, monasteru ġifieri post fejn kienu jgħixu flimkien nisa twajba b'voti sempliċi ma' xi tfajliet nisa. Dawn kienu jżommuhom biex iħarsuhom minn kull ħażen, jedukawhom biex isiru ommijiet tajba ta' familja jew reliġjużi tajbin f'monasteru. Teresa, issa li kellha f'idejha l-eks kunvent ta' Santu Wistin, kien wasal iż-żmien għaliha li twettaq il-ħolma tagħha. Ridet twaqqaf konservatorju, bdiet tikteb il-kostituzzjonijiet, dawn huma regolamenti biex ikun hemm ordni u dixxilpina reliġjuża fl-istituzzjoni ġdida tagħha. F'dawn ir-regolamenti hija tat l-għan ewlieni tagħha li hu biex ngħixu ħajja ta' flimkien għal qdusija personali biex nagħllmu l-bniet tal-im nisrani, nagħllmuhom il-prinċipji tar-reliġjon u anki xogħlijiet femminili. Teresa Spinelli sal-punt tal-mewt tagħha kienet tisħaq fuq il-ħajja tal-komunità li ngħixu flimkien, kienet tisħaq fuq il-karità u l-għaqda tal-qlub. Hekk kienet it-tenni ta' spiss, din id-dar twildet mill-imħabba u tieqaf meta tmut l-imħabba. F'dik il-ħabta, minħabba it-tħarbit fil-kunventi li sar fi żmien li Napoljun kien qed jaħkem l-istati tal-Papa, ħafna reliġjużi llaxkaw, bdew ifittxu l-ħajja komda fil-familja u ntilef l-ispirtu reliġjuż fil-kunventi. Għalhekk, meta Teresa fissret l-ewwel għan tagħha il-ħajja ta' flimkien, kienet fil-fatt qed tqajjem spiritu ġdid fil-kunventi.
Għall-ewwel lil Teresa Spinelli u l-sħaba kienu jsejħulhom Maestre Pie qabel ma nbena il-konservatorju. Meta nbena, jiġifieri fl-1827, bdew jsejħulhom Oblati għax kienu reliġjużi. Mons Ċipriani stieden lil Sor Marija Teresa Spinelli biex titlob l-aggregazzjoni sa nispjegaw x'inhi tal-istitut tagħha Florni Agostinjan biex minnu tgawdi l-ġid spiritwali. Ovvjament, dan iġveri aggregazzjoni tfisser li dan il-pass irid ikun l-ideal ta' Teresa Spinelli tal-ħajja reliġjuża u ikun jaqbel ma dak li jipproponi Santu Wistin fir-regola tiegħu. Teresa kisbet l-aggregazzjoni fit-12 ta' Jannar fl-1831. Wara bdew jsejħulhom Servi ta' Ġesu u Marija. Kapitlu 22. L-ewwel għaddejja ta' Ġesu u Marija. Hekk ġew imsemħin l-ewwel tfajliet li naqdu ma' Teresa Spinelli biex iwaqfu l-kongregazzjoni ġdida. Dan l-isem speċifiku ta' għaddejja għadna nżommuh sal-lum. Il-bini kien mixi l-qudiem. Il-kostituzzjonijiet kienu qed jiġu mħejjija. Wasal għalhekk jum l-ewwel vestizzjoni ta' dawn ir-reliġjużi. It-23 ta' Settembru 1827 il-ħadd kien il-jum magħżul biex issir il-vestizzjoni. Billi kien hemm ħafna ħeġġa fost il-poplu ta' Frosinone l-isqof iddeċida li festa ssir bi kbir, jiġifieri fil-Katedral ta' Santa Marija ta' Frosinone. Dakinhar filgħodu is-seba' tfajliet flimkien ma' Marija Teresa imxew proċessjonalment mid-dar ta' Santu Wistin għall Knisja Kolleġjata ta' Santa Marija. Imxew magħhom ringiela twila ta' tfal tal-iskola, il-kleru, id-deputati kif ukoll l-isqof djoċesan Monsinjur Ċipriani u d-delegat apostoliku Luigi Ciaci. Fil-qudiesa l-isqof birek l-bisji ta' dawn ir-reliġjużi u ħatar lil Marija Teresa Spinelli bħala s-superjura u ta' il-ktib tar-regola. Ir-rit tal-vestizzjoni kien jinkludi xi mistoqsijiet mill-isqof u jwieġbu għalih iż-żgħażagħ. L-isqof saqsa għalli ma fini ġej hawn fejn l-artal illum u żagħżugħa twieġeb nixtieq li niġi aċċettata mill-qaddejja ta' Ġesu u Marija u nilbes l-abitu reliġjuż. L-isqof kompla, trid tkun kostanti inti u toqgħod bl-akbar reqqa għar-regola billi tbati bil-paċenzja kull sofferenza li l-kongregazzjoni li jinset ħaddan ser toffrilek? U żagħżugħa twieġeb, nittama li bil-għajnuna Alla u tal-maħbub tiegħi Ġesu
u taħt il-ħarsin ta' Marija Santissima inwettaq dan kollu. Niċħat lid-dinja u l-fruwat kollha u nistqar li rrid nimxi wara Ġesu u li jiena arusa ta' Ġesu imsallab. Dawn ir-reliġjużi kienu l-ewwel Marija Teresa Spinelli, fundatriċi li ħadet l-isem ta' Sor Marija Teresa ta' San Pietru u din kella il-vestizzjoni u l-professjoni reliġjuża f'daqqa. It-tieni kienet Katarina Toma li ġabet l-isem ta' Sor Marija Katarina ta' San Pawl. It-tielet Marija Turizjani li saret Sor Marija Giuseppina ta' Sant'Andrea. Ir-raba Angelina Tirletti li saret Sor Marija Nazzarena ta' San Ġagbu il-Kbir. Il-ħames waħda kienet Marjanna Salomoni li saret Sor Marija Anna ta' San Tumas. Hawnhekk biex tifhmu eżis semmija qabel meta konna nidħlu konna imbidlu l-isem u nieħdu xi isem ta' qaddis dawn illum il-ġurnata m'għadhomx isiru. Jiena qabel dħalt kien jisimni Teresa u bħala sister jisimni Sister Teresa. Is-sitt waħda kienet Angela Rajali li ħadet l-isem ta' Sor Marija Rosa ta' San Ġagbu żgħir. Is-seba' Teresa d'Arpino li ħadet l-isem ta' Sor Marija Kruċifissa tal-Anġel Kustodji. U tmien waħda Margherita li ħadet l-isem ta' Sor Marija Luisa ta' San Ġwan. Għalkemm Teresa kienet l-ewwel superjura. Il-vera superjura tad-dar skont kif ħallit miktub. Għaltilna jistess, kella tkun il-Verġni Marija. Għaltilhom, l-unika situ superjura ta' dan il-monasteru mhux jien, imma tkun dejjem il-Verġni Marija u fl-er fit-tjubija u fil-qawwa tagħha nafdaw din il-kongregazzjoni. Għalhekk is-superjuri li għal xi żmien tmexxi il-monasteru u s-sorijiet trid tkun biex ngħidu hekk il-vigarja tagħha, il-vigarja ta' Marija Omna ġifieri, u s-sorjiet bekk iridu jaraw fiha id-dinjità tal-Verġni Marija, jirrispettawha lis-superjura bl-imħabba ta' wlied, jobduha u jenuha għax qiegħda flok Marija Santissima, dik li Ġesu nnifsu ma stmerx li jbaxxi rasu għaliha b'umiltà u b'imħabba jobdija. Għaliex ġejna msejħin Għaddejja ta' Ġesu u Marija aħna. Naħsbu li dan it-titlu taħ, jew almenu approvaħ, l-istess Papa il-jum 12, nafu kemm il-Knisja ta' Kristu għaddit minn tiġrib fi żmien Napoljun. Għalhekk il-Papa ried li din il-kongregazzjoni l-ġdida tkun iddedikata kollha kemmi għal qadi tal-Feddej u ta' Marija. Ġesu tabba biħtijietna u offra ruħu għal bnedmin kollha biex isalvana. Marija Teresa irriflettit ħafna fuq dan il-misteru tas-salvazzjoni u fuq il-passi ta' Ġesu iħadet il-voti ta' vittma u li tgħix b'mod l-aktar perfett. Ma riditx tkun aktar sit tagħha nfisha imma ssir kollha kemm ta' Alla taħt ebda kondizzjoni. U billi l-missier ma tarfux jekk mhux bliben ta' Marija ridet tkun ukoll ta' Ġesu u ta' Ommu Marija. L-isem ta' Għaddejja u l-iktar titlu li jixraq lil Ġesu bħala Messija u l-istess ngħidu għal Marija li sejħet lilha nfisha Għaddejja tal-Mulej. Għalhekk is-serf talla u l-Għaddejja tal-Mulej huma il-mudelli l-aktar perfetti tal-imħabba talla u tal-proxmu. Bek naraw li servi ma jfissirx li ħadna ix-xogħol bil-fors, iżda aħna reliġjużi għażilna min jedna li nkunu Għaddejja. Servizz tagħna jrid ikun imnebbaħ mill-imħabba, l-imħabba fuq kull liġi u fuq kull forza. Bek Teresa meta tat dan l-isem lilna l-ulied spiritwali tagħha għażlet l-aktar triq dritta li xebbaħna ma' Ġesu u Marija.
Kapitlu 23 kellhom kollox flimkien. Fil-providenza tiegħu Alla ried li l-ewwel monasteru tal-Qaddejja ta' Ġesu Marija ikun l-eks kunvent tal-Patrijiet Agostinjani. Dawn is-sorijiet bil-mod il-mod kisbu fl-1839 l-isem li għandhom illum Agostinjani, servi ta' Ġesu u Marija. Għaliex aħna Agostinjani? It-tweġiba iċara biżżejjed. Meta Marija Teresa ġiet biex twaqqaf il-kongregazzjoni, l-għan ewlieni tagħha kien biex ngħixu ħajjata flimkien, aqdusija ta' kull waħda minna, biex nedukaw l-tfajliet fir-reliġjon nisranija, fil-prinċipji nsara u anki fix-xogħlijiet femminili. Li jgħixu ħajja flimkien kienu ukoll l-għan ewlieni ta' Sant'Ugustin meta ġie biex iwaqqaf il-monasteri tiegħu. Hekk jgħid fir-regola l-ewwel ħaġa li minħabba fija intom inġbartu flimkien li fil-konvent tgħixu għallenija ħalli jkollkom ruħ waħda u qalb waħda fil-mulej. Kif jgħid il-Papa Pawlu VI, il-ħajja komunitarja għall-Agostinjani mhix sempliċiment waħda mill-għajnuniet biex jgħixu l-ħajja fil-kunvent, imma lan li kuljum iridu jilħqu għax permezz ta' dan jaslu għantalla. Il-ħajja komunitarja hija skola ta' mħabba li hi il-qofol tal-perfezzjoni. Għall-Agostinjani il-ħajja komunitarja, jiġifieri l-ħajja ta' flimkien, isewwa sew l-istil ta' ħajja tagħhom. Il-bqija kollox jiġi minna. Il-ħajja ta' flimkien hija indispensabbli għall-komunità Agostinjana. Trid tkun bħall-ewwel komunità ta' nsara li kellhom qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. Komunità Agostinjana mhix komunità nisranija biss, imma hija komunità nisranija li trid taqdi bħala knisja ċkejkna, xempju li jiġbed, iqawwi u jħajjar gruppi oħrajn ta' nsara biex jimitawha. F'din il-komunità ir-reliġjużi iridu jfittxu l-Alla flimkien u f'xulxin. U vers 9 mir-regola jgħid għalhekk għejxu għallenija u qalb waħda ħalli kull waħda minnkom tqim foħta lill-Alla nnifsu li tiegħu intom sirtu amara mqazza. Mela, la darba r-reliġjuż Agostinjan irid ifittex u jsib l-Alla permezz tal-komunità, l-ewwel ħsieb tiegħu irid ikun fiha u jgħix għaliha għall-komunità. Wa konvint li meta r-reliġjuż ikun maqut fis-sod maħutu, żgur li jista' jikseb ħafna. Fl-għaqda hemm il-qawwa, eżis semmija, fl-għaqda jista' jaħdem ħafna aktar għal Kristu u għas-soċjetà. Din hija l-ħajja Agostinjana araw, taqsam mal-oħrajn, tagħti u tirċievi, tkun kollox għal kulħadd. Dal-eżempju ta' ħajja, ir-reliġjuż Agostinjan irid ikun ħmira ġdida li jtejjeb l-ewwel nett il-komunità fejn jgħix, imbagħad il-Knisja kollha kemm hi. Dan hu l-ewwel appostolat li jrid iwettaq li jibni l-komunità fl-ispirtu tal-Evanġelu u mhux ta' bxejn li l-kongregazzjoni ġdida ta' Teresa u sħaba qed timbet fl-eks kunvent ta' Sant'Ugustin fi Frosinone kif jixirqilha li tingħaqad mal-Ordni Agostinjan. Il-ħajja li kienu qed jgħixu dawk l-aħwa kienet tassew xbija tal-ewwel komunità nisranija. Ir-regolamenti li ħejjiet Marija Teresa għal din il-kongregazzjoni kienu mnebħin minn spiritu Agostinjan. Għalkemm Sant'Ugustin ried li r-reliġjużi tiegħu jgħixu ħajja flimkien f'komunità waħda, ma rridx li b'xi mod ikisser il-valur tal-personalità tal-individwu. Kull wieħed għandu l-ħtiġijiet tiegħu. Ma tistax timxi ma' kulħadd bl-istess mod riġidu
u militari hemm il-karattru, l-età, is-saħħa, il-kultura, l-ambjent mnejn ġejna jażilna minn xulxin. Fir-regola infatti jgħid m'għandkomx tgħidu li għandkom xi ħaġa tagħkom, iżda kollox għandu jkun ta' kulħadd. Is-superjura tagħkom tqassam lil kull waħda minnkom li kellu l-biss mhux lil kulħadd indaqs, għax mhux il-koll tifilħu l-istess, iżda aktar kif kull waħda minnkom tkun teħtieġ. U l-istess tgħid Marija Teresa fil-Kostituzzjonijiet tagħha. Tajt is-superjura jrid ikollha l-ħsieb li tnawwel il-ħwejjeġ neċessarji kemm lill-komunità kif ukoll lill-individwu u dan tagħmlu b'imħabba tahom billi tqassam il-bżonn ta' kull waħda mingħajr preferenzi jew li tagħżel persuna minn oħra. Kif għamel San Agustin fir-regola tiegħu, hekk insistiet Marija Teresa Spinelli fil-Kostituzzjonijiet dwar il-ħajja sempliċi ta' faqar, safa u obbedjenza. Is-sorjiet tagħha jridu jħobbu is-skiet qalet u l-ġabra għax bitpaċpiċ diffiċli li ma taqax. Iridu jkunu persuni ta' sagrifiċċju, lesti li jiċċaħdu minnhom infushom. M'hemmx triq tan-nofs għal Alla jew kollox jew xejn. Jitlob hekk San Agustin. Jekk fija hemm ix-xewqa ta' xi ħaġa żejda saffini mulej. U Teresa tirrikmanda lilna wlieda billi tgħidilna għatu każ tal-iżgħar nuqqasijiet għax kollox jista' jtellef l-għaqda sħiħa tagħna ma' Alla. B'hekk jidher kemm l-ispiritwalità tal-Madre Fundatriċi tixxibaħ ma' l-ispiritwalità ta' San Agustin. Imma l-qofol ta' din l-ispiritwalità hija bla dubju l-imħabba trid tagħmel il-komunità Agostinjana realtà. San Pawl jgħid li kont nitkellem bl-isna tal-bnedmin u tal-anġli bla ma għandi l-imħabba, kont ikun qisni strument tar-ram miżarżar jew platti ċekċku. Iva, mhux kemm hemm nies b'saħħithom jagħmlu komunità vera, mhux kemm hemm membri li jaqdu dmirhom li lesti jingħataw għall-ħruq, mhux dawn jibnu l-komunità Agostinjana, iżda kemm kull membru jiflaħ iħobb l-Alla u l-sħabu. Kull wieħed irid jerfa' t-tabija ta' sieħbu. Fi kliem Ġan Vanjell l-istess ġufija ta' xulxin, taqadna fl-imkien x'jorbot il-bini tajjeb. It-taj li mhux ħlief ramel u ġir, it-nej li huma jtiru mal-inqas żiffarih, imma maġunin fl-imkien dawn jorbtu ġebla ma' oħra u joħolqu bini sħiħ. Din hija l-komunità minkejja d-difetti u n-noqqasijiet tista' żżomm fuq saqajja għax hi mibnija fuq l-imħabba. U hawn semmija, hawn regola ċkejkna li tiġbor kollox. Nisimgħuha, ħobb u għamel li trid. Jekk tiskot għamel hekk sforz kemm tħobb u jekk titkellem, tkellem għax tħobb. Jekk twissi, wissi għax taf tħobb u jekk taħfer, aħfer għax tħobb. Ħalli l-erq tal-imħabba ikun f'qalbkom għax minn dan l-erq xejn ma jista' joħroġ jekk mhux ġid. U Teresa Spinelli semmija tħeġġeġ lilna wlieda b'dan il-kliem. Ħajħobbu lil xulxin fil-mulej b'imħabba safja u li ma tfittix li l-anfisa. Ħajħobbu aktar b'emil milli bil-kliem. Nifqu hawn illum qed issemmija jien nixtieq, insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm Il-Paċi miegħek. Temmen fl-akbar sigrit, tobdi